F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Ian Borch sostna li wara l-karba dwar it-traffiku li qed jinġema' f'Ħattart fi żmien li ġej se jieħu miżuri importanti sabiex jittaffa traffiku f'din il-lokalità fin-nofs ta' Malta. Il-Ministru Borch spjega kif Transport Malta għaddejja b'ħidma estensiva sabiex b'interventi immedjati qabel tibda l-iskola mhux biss tiġi indirizzata l-problema tat-traffiku iżda tiżdied is-sigurtà fit-toroq. Żied jgħid li bħalissa qed jinsabu soluzzjonijiet flessibbli u sostenibbli għal bypass tal-Imrieħel u triq l-Imdina, żewġ toroq prinċipali li jaffettwaw bil-kbir ir-residenti ta' Birkirkara, Ħalbalzan u Ħattart. Long term, qed inħarsu b'mod aktar holistiku, il-proposti li kellna nespraw il-mass transportation, inkomplu ntejbu s-servizz ta' trasport pubbliku, ngħinu sabiex ikollna iva aktar ċiklisti fit-toroq tagħna, niżguraw li l-ambjent ma jkunx mittifes waqt li għaddejjem bl-interventi, però jkollna bżonn ukoll nieħdu ċertu deċiżjonijiet bħal fil-każ pereżempju ta' Ħattart fejn hemmhekk qed nistenna r-rapporti u l-options kollha illi għandna qudiemna sabiex darba l dejjem b'mod sostenibbli nindirizzaw din il-lokalità. Intant soluzzjoni għat-traffiku f'Ħallqormi qed tiġi implementata. Kawża prinċipali ta' dan it-traffiku huma ż-żoni industrijali li jinsabu fil-viċin. F'dawn it-toroq jgħaddu eluf ta' karozzi fis-siegħa. Fid-dawl ta' dan il-Ministru Ian Borch spjega kif ix-xogħol f'dawn il-ħawi qed isir bi ħsieb li l-inkonvenjent tas-sewwieqa jkun minimu. Dawn huma interventi maħsuba short term, interventi uħud minnhom ta' emerġenza sabiex waqt li jitlestew qabel tibda l-iskola inkunu nistgħu nofru toroq u junctions aktar safe illi forsi wkoll jgħinu jtaffu ftit il-konġessjonijiet ta' traffiku. L-ewwel fażi tal-proġett fit-triq Manuel Dimek f'Ħallqormi se titlesta fil-ġimgħat li ġejjin u tinkludi tiċkin tar-roundabout u korsijiet infassla aħjar fost oħrajn. Is-siġar taż-żebbuġ li se jinqalgħu se jerġgħu jitwaħħlu aktar il-ġewwa u wħud se jiġu rilokati u jitħawlu mill-ġdid fl-inħawi taħt il-gwida tal-konsulent ambjentali espert fil-biodiversità. Il-fażijiet l-oħra jinkludu twessieħ ta' triq Manuel Dimek, xogħlijiet viċin l-iskola primarja ta' San Bassjan f'Ħallqormi u twessieħ ta' triq l-Imdina b'korsija ġdida fuq kull naħa.